Fil-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ta' nhar il-ġimgħa komplew joħorġu dettalji dwar in-nuqqasijiet serji fil-proċess tax-xiri taż-żejt. F'din il-laqgħa xehed l-eks kap tal-Finanzi Pippo Pandolfino. Huwa kien jaħdem fl-Enemalta bejn Marzu tal-2004 u Marzu 2009 u kien il-persuna li żamm il-karti mimlija taħżis li kien hemm issiġillati fl-envelopes tal-laqgħat. Dawn il-karti kienu deskritti mill-Awditur Ġenerali bħala l-unika dokument li jagħti xebħ lill-minuti tal-laqgħa. Pandolfino konferma li llum qiegħed jaħdem ma' Island Bunker Oils, il-kumpanija li bħalissa għaddejja minn proċeduri kriminali l-qorti b'rabta mal-iskandlu taż-żejt. Il-kumpanija hija l-istess waħda li bejn l-2008 u l-2011 ingħatat numru ta' estensjonijiet ta' kuntratt mill-Enemalta mingħajr sejħa għal tender b'valur ta' madwar 820,000 euro. Waqt ix-xhieda tiegħu Pandolfino insista għal diversi drabi li dawk is-siġillati ma kinux minuti, imma noti li kien jieħu fil-kariga tiegħu. Huwa qal li huwa kien għadu ġdid fl-Enemalta u segwa dak li kienu jgħidulu dawk li kienu jattendu l-laqgħat ta' qabel fosthom iċ-Chairman Tancred Tabone. Ħadd ma kien identifikat bħala segretarju u ħadd ma saqsi lil xi ħadd biex jagħmel minuti. Li ġara fl-aħħar tal-meeting u dak li spjegajt ilu, firmajna l-parti kollha, batt il-karta tiegħi għatilhom biex nagħmel bil-karta u ċ-Chairman għalli qiegħda fl-envelope biex jekk xi ħadd isaqsi xi ħaġa isibu kollox u jiena hekk għamilt. Waqt li ammetta li l-minuti tal-laqgħa dwar ix-xiri taż-żejt ma kinux jittieħdu, Pandolfino qal li minn Settembru tal-2004 huwa kien jibgħat rapport tal-laqgħat tal-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt lil kap eżekuttiv sabiex jiġi ppreżentat lil bord tal-Enemalta. Huwa sostna li kien sorpriż li fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali qal li kien hemm każi fejn il-kuntratti ngħataw lil min ma tefax l-irħas offerta. Skont Pandolfino d-dettalji neċessarji qegħdin kollha fil-karti li kienu jżommu waqt il-laqgħat. Minkejja dan l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali tenna li d-dettalji mhumiex preżentati b'mod li jinftiem u n-nuqqas ta' minuti ma għenx l-Awditur sabiex jagħmel l-analiżi tiegħu. Id-diffikultà li aħna ma kenniex l-għodda u l-ħsibijiet li għaddew minn moħħi l-FPC waqt li kienet iddeċidet. Tifhem peress li ma kien hemm l-ebda dokumentazzjoni, l-ebda spjega, l-ebda minuta. Kienet diffiċli għalina biex naslu ngħaddu mill-loġika tal-FPC. L-Awditur Ġenerali enfasizza l-importanza taż-żamma tad-dokumenti kif suppost, għaliex kieku għal ħares qatt jiġi nieqes xi ħadd bħas-Sur Pandolfino, din l-informazzjoni u l-ispjegazzjoni kienet tintilef. Aħna l-aħħar kellu xi ngħidu qed tiġi enfasizzata l-importanza li jkun hemm proper record keeping. Tafax kieku għal ħares qatt ġie nieqes Sur Pandolfino. Pandolfino nnifsu ammetta li kieku kellhom jittieħdu l-minuti u jiġu ffirmati minnu fih, l-affarijiet kienu jkunu aħjar. Jekk il-Kumitat kif xi ħadd suġġerixxa hawnhekk on the fly, jiġifieri dak il-ħin jittajpa l-minuti u fil-meeting jagħmluhom u jiffirmawhom u jsiġġilhom dak il-ħin, there is absolutely no harm. It is a better record than what was left when I was there. Pandolfino ammetta wkoll li bħalma kien għamel l-eks kap eżekuttiv Karl Camilleri huwa kien ħamijaw il-laptop bid-dettalji tal-ħidma tiegħu fl-Enemalta. Huwa qal li għamel dan bil-permess tal-istess kap eżekuttiv Camilleri. Pippo Pandolfino mistenni jkompli jxed waqt il-laqgħa li jmiss tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li ser issir nhar l-4 2 Ottubru.